Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. 213 sajjiet applikaw għall-iskema ta' assistenza fuq spejjeż addizzjonali relatati max-xiri tal-fuel. Din l-iskema għandha li tindirizza l-isfidi li bħalissa jaffaċċja s-settur tas-sajd minħabba żieda fil-prezzijiet tal-fuel kawża tal-gwerra bejn l-Ukrajna u r-Russja u saret b'investiment ta' €1,000,000. L-għotja li se tingħata hija ekwivalenti għal żieda fil-prezz tal-fuel meta mqabbel maċ-ċifra bażi l-prezz ta' frar li tammonta l madwar 65 ċenteżmu għal kull litru li jinxtara. Bekk meta mqabbel mal-prezz attwali ta' Marzu, is-sidien ta' bastimenti liċenzjati bħala sajjieda full-time u li huma reġistrati mad-Dipartiment tas-Sajd u l-Akwakultura se jkunu qed jifrankaw 19 ċenteżmu fuq kull litru. Din l-iskema ġiet estiża l sena oħra wara li nfetħet is-sena li għaddiet. Din l-għajnuna hija waħda minn kullana ta' inizjattivi li l-Gvern ħabbar biex jinżamm stabbli l-prezz tal-ikel f'Malta. Jonathan Farrugia huwa wieħed mis-sajjieda li benefikaw minn din l-għajnuna. Mawa News spjega li din l-iskema se tagħmel tajjeb għad-differenza fil-prezz tal-fuel li din is-sena kompla jola u qal li s-sajjieda se jkunu jistgħu jimxu il qudiem. Kienu għallinna ħafna d-dieselu, imma jisukun beda jibża jistartja, imma s-sal-ranġajna naqgħu beda jgħinna daqsxejn b'dis-sussidju l-Gvern. William Buġej huwa sajjied ieħor li spjega kif din l-għajnuna tajn fl-istabilità fil-prezzijiet tal-ħut biex il-konsumatur Malti jsib ħut frisk u affordabbli fis-suq. Ma jkunx is-sussidju jew konna nollu l-ħut, il-prezz tal-ħut, jew nżarmaw. U fil-kos li nżarmaw mhux ħanżarmaw żgur, ġifieri konna nollu l-prezz tal-ħut. U ovvjament il-konsumatur mbagħad ħajsib ħut għoli iżjed, ġifieri bdil-għajnuna tal-Gvern murna tajjeb ħafna għaliex il-prezz tad-diesel tal-fuel tagħna baqa' stabbli u l-prezz tal-konsumatur li jixtri l-ħut baqa' stabbli wkoll.